Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li kull miżura tal-budget se tkun immirata lejn id-direzzjoni strateġika li l-Gvern irid jieħu l-ekonomija fiha. Dr. Abela qal dan meta kien qed jitkellem fil-binja tal-Inspire f'Witiline qal li l-Gvern qed jaħdem fuq viżjoni għal kull settur tal-pajjiż li twassal sal-2050 b'miri li jridu jintlaħqu sal-2035. Waqt attività li fiha intervjenew bosta persuni minn oqsma differenti fosthom dawk tal-ugwaljanza soċjali u anke l-finanzi, Dr. Abela qal li din il-viżjoni se turi triq il quddiem fuq l-enerġija soċjali, x-xogħol, l-ekonomija u l-investiment fl-enerġija li tiġġedded fost oħrajn. Aċċenna l-importanza ta' ekonomija b'saħħitha li tippermetti l-progress, irrefera l-Kunsill Ewropew nota li bost ekonomiji Ewropej mhux jikbru minħabba miżuri fiskali li qed jolqtu lill-familji u n-negozji Ewropej. Min-naħa l-oħra qal li f'Malta l-Gvern ma daħħalx taxxi ġodda f'ebda budget u se jerġa' ma jdaħħal ebda taxxa ġdida, anzi saħaq li fil-budget tas-sena d-dieħla se joffri l-akbar tnaqqis fl-income tax. Ammetta iżda hemm sfidi fost dawn in-nies li għadhom fil-faqar u jgħid li l-Gvern se jkompli jaħdem biex min mhux igawdi mill-ġid ekonomiku li qed jinħoloq jibda jgawdi. Dwar it-trasport pubbliku u appelli minn dawk preżenti għal soluzzjonijiet ġodda, Dr. Abela qal li l-Gvern ma jridx politika tal-kastik imma tal-innovazzjoni. Fakkar li llum it-trasport pubbliku huwa b'xejn għal kulħadd u ħeġġeġ lil dawk preżenti biex ma jagħmlux argumenti li trasport pubbliku jintuża mill-barranin biss meta qal li ċifri juru li huma ħafna dawk il-Maltin li jużawh. Kif qal li qed jintuża trasport bil-baħar mill-Kottonera għal Beltu ta' Sliema. Dwar ekonomija aktar diversifikata, l-Prim Ministru qal li s-soluzzjoni għat-triq il-qudiem mhix aktar ħaddiema minn pajjiżi terzi imma niċċeċ ekonomiċi foqsma bħad diġital b'kumpanniji li anke jekk ma jħaddmux mijiet ta' ħaddiema joffru xogħlijiet ta' kwalità. Huwa qal li t-tisħiħ ekonomiku huwa importanti biex il-Gvern ikun jista' jwettaq proġetti soċjali li huma taġġid tas-setturi kollha tas-soċjetà. Temm jgħid li diskussjoni fil-format il-ġdid li qed jorganizza l-Partit Laburista li permezz tagħha nies minn setturi u fehmiet differenti jitkellmu qed wassal biex il-Partit Laburista jisma' mingħand in-nies u mbagħad il-Gvern iwettaq il-policies meħtieġa. Temi li qamu waqt l-attività kienu l-affordabilità tal-proprjetà, it-trasport pubbliku tal-massa u t-tindif.